Waqt attività organizzata mill-Partit Laburista tlieta flaxija li laqgħet flimkien artisti minn oqsma differenti, il-mexxej Laburista Joseph Muscat spjega l-viżjoni ta' gvern ġdid għall-oqsma tal-arti, kultura u kreattività. Joseph Muscat qal li gvern ġdid huwa impenjat li jagħti spazju lill-kreattività u jippremja l-kwalità. Fakkar kif is-sena d-dieħla pajjiżna jiċċelebra l-35 sena mill-ħelsien, l-40 sena mill-kisba tar-Repubblika u l-50 sena mill-indipendenza. Gvern ġdid irid jiżviluppa flimkien mal-artisti programm koerenti ta' ċelebrazzjonijiet. Min-naħa tagħna ħassibu bib miftuħ, ħassibu bib ftit naqra mhux konformista wkoll f'dak li ħajkun il-veduta tagħna tal-arti, ġifieri ħaniftu iktar il-bibin tagħna, nitolbukom biex tisfidawna. Tolbukom biex tiċċallenġjaw l-idejat normali li forsi drajna wisbihom, forsi għajjejna u xbajna minnu. U naħseb li l-ewwel sfida tagħna għalhekk tkun li konna 3 programmi illi juru s-sena d-dieħla fil-ċelebrazzjonijiet tal-ħelsien tal-Repubblika fuq kollox tal-Indipendenza illi dan il-poplu infatam mill-idea postkolonjali u sar poplu mhux bis-sovran imma Ewropew. Il-proposta biex ikun żviluppat post pubbliku fejn bands ikollhom possibilità jagħmlu rehearsals tagħhom u post fejn isiru gigs intlaqet b'mod pożittiv ħafna. Jien naħseb li tidher li ħajkonna aktar opportunitajiet fejn aħna bħala artisti ikonna fejn nistgħu nuru il-talent tagħna u l-materjal tagħna lill-poplu. Nispera li, kif tabattajt, nispera li jkollna dawn il-postijiet eventualment nkunu nistgħu nusawhom in their full capacity. Proposti huma tajbin ħafna għax jekk wieħed imur jara fejn irrehearsjaw il-bands illum il-garaxijiet żgħar li jekk ikollok drum kit kbir ma jidħolx il-kumplament tal-band. U llum ħafna mill-bands qed jirrekordjaw huma stess, jiġifieri dawn iridu jixxu l-mixer, iridu jimmajkjaw il-set kollu. Tkun problema f'garaġġ żgħir, jiġifieri jekk ikollhom garaġġ naqri kbar, ikun ħafna aħjar. Li jkollok il-performance hall fl-istess dan aħjar għax ħafna mill-bands illum il-ġimgħa u s-sibt jagħmluha rehearsals, jiġifieri jekk satej wara jafu li hemm gig daw se jinżlulek. Ħatejn ħafna, speċjalment li n-xena tal-underground ħatejna ħafna. Fost il-proposti ta' gvern ġdid hemm l-iżvilupp ta' kulleġġ tal-arti fil-livell post-sekondarju u skola tal-arti fl-università. Proposti ġenerali huma proposti pożittivi ħafna. Issa f'dak li għandu x'aqsam ma' teatru huma fl-aħħar għall-inqas se jkun skola tal-arti fejn nies illi jista' jkun illi anke li mhumiex akademikament proficient jistaw jagħmlu kollhom futur f'xi ħaġa li jkunu jħobbu. U għaw Malta aħna niqsin ħafna minn dak li huwa parti teknika tat-teatru, għandna skejjel tal-arti, tal-acting, però skejjel ta' backstage, ta' stage manager, ta' m'għandniex. Milla tal-kultura u l-arti Maltija hija xi ħaġa li ilna nistennew snin. Fil-fatt missieri dejjem kienet il-ħolma tiegħu li jkun hawn mużew tal-arti, sa fil-fatt ħajkun mużew tal-arti kontemporanja u l-arti moderna. U apparti hekk anke l-università li bħala akkademja ħadd ingħaqad mal-università. Fil-fatt jien kont waħed mill-ewwel studenti li għamilna l-diploma fl-School of Art. Li mbagħad wara kien jiġi rikonoxxuta mill-università ġifieri xi ħaġa li qbajna neqsim minnha sal-lum. Milquha b'mod pożittiv ukoll il-proposta li gvern ġdid jinċentiva l-qasam tal-kultura. Għadkost nisma' wkoll iċ-challenges li gruppi żgħar ħanitkellem fuq teatru u fuq semmit ħafna wkoll iċ-ċinematografija. Il-fatt li hemm bżonn u hawn bżonn ħafna għajnuna, però mhux għajnuna biss finanzjarja kif sema tajjeb ħafna Dr. Muscat, imma l-fatt li jkollok daqsxejn ta' inċentiv biex inti tkun tista' tikkrea dak kollu l-idejat kollha li jkollok f'moħħok. Eżempju naf aħna qegħdin grupp kbir, il-grupp tagħna. Sigur għandna noħorġu b'idejat fejn jidħlu żgħażagħ, fejn jidħol it-teatru, fejn jidħlu films u l-fatt li tkun tixtieq
tasal sa ċertu livell u ma tistax minħabba ovvjament nuqqas ta' finanzi, ħafna drabi wkoll nuqqas ta' riżorsi, huma proposti li nemmen li ħajamlu ħafna ġid lil dan il-qasam. Attendew għal din l-attività l-kandidati Laburisti Owen Bonnici, Sigmund Mifsud u Clifford Gallia.